Wara żewġ intoppi, il-pulizija bdiet tippreżenta l-provi tagħha kontra 3 akkużati mixlija bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia fis-16 ta' Ottubru li għadda fil-Bidnija. Dan wara l-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit ma laqgħetx żewġ talbiet tal-avukati difensuri fosthom li l-maġistrati msemmija ma tismax il-każ minħabba possibilità ta' konflitt ta' interess. L-ewwel li tela fuq il-pedana tax-xhieda kien l-Ispettur Kitarno li wkoll qed imexxi l-prosekuzzjoni flimkien mal-Ispettur Kertzara. Fi spjegazzjoni mill-aktar dettaljata huwa ppreżenta x-xhieda ta' kif ġiet attivata il-bomba li qatlet lil Daphne Caruana Galizia. Huwa spjega kif il-bomba ġiet attivata minn George De Giorgio magħruf bħala ċ-Ċiniż b'mowbajl minn fuq id-dajsa ta' ħu Alfred De Giorgio magħruf bħala l-Fulu. Dan ħareġ mill-investigazzjonijiet li għamlu l-FBI u anke mill-interċettazzjoni tal-mobile taċ-Ċiniż mis-Servizz tas-Sigurtà Malti. Fil-qorti ħareġ kif id-dajsa bli semmaja ħarġet mill-port il-kbir dakinhar tad-delitt fit-8:05 ta' filgħodu u ġibdet lejn in-nofsinhar ta' pajjiżna. L-Ispettur Arno qal kif id-dajsa daħlet lura ftit qabel it-3 ta' wara nofsinhar fejn għal xi ħin waqfet taħt il-qampina tal-belt minn fejn hu mifhum li ntbagħat l-SMS li permezz tiegħu ġiet attivata il-bomba li twaħlet mal-karozza ta' Caruana Galizia. Huwa żied jgħid li l-pulizija rat il-filmati tas-CCTV kemm tal-port il-kbir provduti minn Transport Malta u anke taż-żona tal-Bidnija fejn skont xhieda ta' resident fl-inħawi ġiet osservata karozza tal-kiri suspettuża bil-pjanċi fuqha kienu jispiċċaw QZ. Ingħad li din kienet ilha tidher għal xi 3 ġimgħat fiż-żona tal-Bidnija li mbagħad ma baqgħetx tidher minn dakinhar tad-delitt. Fil-qorti ħareġ ukoll kif is-SIM card li minnha ntbagħat l-SMS ġiet mixtrija s-sena l-oħra u nxtielet dakinhar tad-delitt fis-6 ta' filgħodu fl-inħawi tal-Kurja tal-Furjana. Ingħad li din baqgħet timmarka f'diversi lokalitajiet madwar Malta hekk kif kienet tinsab f'mowbajl tat-tip Nokia fuq dajsa u għalhekk beda jaqbad ma' numru ta' torrijiet ċellulari differenti. Fix-xhieda tiegħu l-Ispettur Arno qal li George De Giorgio nqabad bla kreditu u kkantattja minn tal-inqas żewġ persuni bilan li jbatulu l-kreditu. Huwa qal ukoll kif il-Europol analizzat evidenza minn fuq ix-xena tar-reat u l-karozza sploduta. Spjega li fuq il-post instabet ukoll parti mill-bord li twaħlet mal-karozza u attivat il-bomba. Mill-investigazzjonijiet ġiet determinat ukoll li l-qattila krew karozza tat-tip Peugeot 108, jiġifieri karozza bħal dik li kienet qed tagħmel użu minnha Caruana Galizia. L-investigazzjonijiet suċċess mill-Pulizija Maltija bil-għajnuna ta' forzi barranin iddeterminaw ukoll li s-SIM card fil-bomba nxtielet fis-sija ta' filgħodu dakinhar tad-delitt. Irriżultaw ukoll li fit-3 ta' wara nofsinhar hekk kif splodit il-bomba, is-SIM card li n-numru tagħha jispiċċa 3752 ma baqgħetx aktar attiva. Il-mobiles użati f'din l-operazzjoni kienu kollha tat-tip 2G. Jidher ukoll li s-SIM cards inxtraw fil-15 ta' Novembru tal-2016 u ġew attivati fl-10 ta' Jannar ta' din is-sena. Ħareġ ukoll li l-karozza li splodit intużat għall-aħħar darba minn Matthew Caruana Galizia qabel din intużat minn ommu fl-aħħar vjaġġ tagħha. Intant, fil-bidu tas-seduta ta' 3 filgħodu, Alfred De Giorgio sab jiddefenduh l-avukati William Kuxkiri u Marta Mifsud. L-avukat Benjamin Valencia li kien qed jidher għal George De Giorgio rtira mill-każ minħabba konflitt ta' interess. Bl-avukat Josette Sultana tibda tidher għall-akkużat. Għal Vince Muscat baqa' jidher l-avukat tal-għajnuna legali Martin Fenek.